Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqakom guys għal darbora, ħafna saqsuni domandi. Domanda tal-portals. Mela, il-portals ma nafx ngħidilkom. Hemm teoriji li jindikaw li hemm jeżistu l-portals imma m'għandniex definite answers. Issa tibatuli li ġerat ta' Cernaw tal-Collider. li fetħu portal u ħarġet xi entità għodin f'kuntatt. Ma nistawx ikollu nafu. Imma hemm diversi stejjer, per eżempju ta' Con Callagher fi Skinwalker Range fejn dara Bigfoot ħireġ minn ġo dal-portal ħares li jemu tala jiġri. U mbagħad kellhom ieħor portal ieħor jinfetaħ fejn ħarġet xi ħaġa tikrolja qal bla ras. Ma kellix ras, ġest tara ġisem u m'għandux ras. U tikrolja taħt il-xismu għaw. Ħareġ minn ġol portal. Issa, għaw Malta għandi diversi stejjer ta' portals. Għanna mmorru ma' Kevin ġew it-rum, Mirko. Ġew it-rum biex naraw fejsjeħ di tal-portal. Għandi storja oħra ta' portal in-naħa tal-Kalkar. Nixtieq nesploraw ukoll, ġifieri hija xi ħaġa interessanti tal-portal, imma ma nistgħux noħolqu portal żgur Alla. Domanda oħra li staqsuni. Għal xiex jien ma narax il-fenomenu kif jaraħ ħaddieħor. Dija xi ħaġa li ninvestiga għal tul ta' żmien twil, fejn inti il-fenomenu jitik ċertu indikazzjonijiet żgħar. Nisu qed inibdek qed tik spark żgħira li inti kemm tfittxu naqra u tiġi naqra infurmat jew jiġbik aware li jisma' hemm xi ħaġa naqra iktar oltre. Minn dak l-aspett rajtu jiena. Għax toqgħod tgħid kemm kien hawn nies li mietu b'xi ħaġa paranormali u jkun hemm nies xut ħadd sakemm ma jkunux mietu waħedhom. Imma m'għandniex esperjenzi ta' nies li mietu waqt esperjenza paranormali. Kif inħares lejh jien il-fenomenu? Mela, kif inħares lejh jien il-fenomenu jien għalija naf li ħatmur naqra kontra ċertu affarijiet li jagħmel il-kollega tiegħi Kit ma' Mirko. Imma hija din hija xi ħaġa li għaddej fuqha. Il-fenomenu huwa non-local, jiġifieri non-local. Jiġifieri jekk der illum hawnhekk il-fenomenu tippretendihx li ħajerġa' jidher. Dik waħda mill-affarijiet li skoprejt jew toqgħodx tittama li ħajerġa' jidher. Il-fenomenu jiddeċidi li jidhirlek meta, kif u kome jritu. Mhux eżattament kif tixtieq inti. Imma hemm ħaġa oħra mill-fenomenu. Il-fenomenu jidher kif u kome jritu, imma jaddatta u jagħmel familiarizzazzjoni ta' x'inhu familjari għalik, jiġifieri. Jekk inti eżempju familjari man-nannu tiegħek ovvjament ħatara lin-nannu. Femta? Jekk il-fenomeni naf qiegħed fl-għalqa miexi u ħatara raġel xieħ biex jismu bil-dijaw Madonna. Bl-ixkwara fuq spaltu u mistal franella u bil-beretta kif dejjem isemmuh,
il-fenomenu qed jagħmel korrelazzjoni mal-kampanja mela bidwi u dan u ħoloqlok il-dak ir-raġel xieħ. Ma ninsewx li f'diversi alien abductions l-aljeni jew dal-fenomenu m'għandux immaġinazzjoni. Għal xiex m'għandux immaġinazzjoni? Ħanidilkom għal xiex m'għandux immaġinazzjoni. Mela, hemm set ta' nies li esperjenzaw l-alien abduction fejn daw l-aljeni waqt li jkunu qegħdin waqt li il-persuna tkun qiegħda abducted jgħidlu jekk toqgħod bravu norik tuffiħa. Jew eżempju, jekk toqgħod bravu norik il-kulur blu. U meta tibda tara daw li jagħmlu dil-esperjenza li għaddew minn dil-esperjenza jkunu qed jippruvaw jiftakru kif inhi tuffiħa imma ma jkunux jistgħu. U inti tik iżommok mill-li qrajt kif naqbad ngħidlek. Tibda tgħid x'inhu jiġri? X'inhu jiġri, fim? Jew kellha tipprova tiftakar il-kulur blu. Ma jistax tiftakar il-kulur blu. M'għandhomx daqshekk immaġinazzjoni li ħajħolqu xi ħaġa li imma ħajħolqulok xi ħaġa li inti ħajżommuk kurjuż, ħajżommuk kif naqbad ngħidlek. On high alert għal xi ftit żmien. Issa jekk hux biex jigwidak ġo post fejn irid jieħdu kull fenomenu jew inkella just għax dellek it happened, dik hija another talk for another day. Imma illum ħan iddiskutu eżattament ħan nidħlu iktar fil-fond fuq il-fenomenu kif jaħdem. Mela, x'għandna dal-fenomenu tal-paranormal. Mela, il-poltergeist, nibdew mill-poltergeist. Mela, il-poltergeist x'jagħmel il-poltergeist? Mela, il-poltergeist ġejja minn kelma Ġermaniża li llum skoprejt traduzzjoni oħra grazzi għal Mirko fejn kien hemm persuna qalt li jisma' Ġermaniża tfisser fantasma Storbius u fejn Mirko beda jgħidli issa li jisma' iktar fantasma trickster. Tagħmel sens li huwa trickster għax il-fenomenu jitrikkjak letteralment. Mela, x'għandna mill-poltergeist? Il-poltergeist x'jagħmel, kif jaħdem u kif jiffunzjona. Għandek bħal jew tħoss bħal ilma, rax tal-ilma, jew għandek storbju, ġifieri bħal jew bibin jingħalqu l-emmulaw, jew nkella mbagħad għandek ħsejjes importanti jew katina, bħal meta tisma' katina ta' rota ddur, jew bħal boċċi jaqgħu, jew bħal grief. Jagħmel ħafna ħsejjes differenti. Issa, mbagħad għandek il-fenomenu fejn il-fenomenu jagħmel jisu level up fejn jibda joħodlok l-affarijiet minn ġol gwardarobba, jitfaħħomlok barra tmur u ssibhom barra daw u inti tkun taf li qiegħdhom fil-kabort jew ġo gwardarobba x'kun għamilt. Imma da jiddeċiedi li jaqlalek il-ħwejjeġ il-barra. Issa dan qed nitkellmu li daw l-istejjer ġejjin minn żmien il-passat sew, jiġifieri qed nitkellmu l-ewwel nies kienu ġa jirrakkuntaw u jsemmu dal-fenomenu flok poltergeist kienu jsejħu li jew ġinn, jew xajtan, jew jien naf. Pereżempju, kienu kun hemm xi ħadd jesperjenza di xi ħaġa, jibda jaħseb li ta' ma' ġenbuhom illum magħmul dak iż-żmien, imuru joqtol il ta' ma' ġenbu. Dak iż-żmien kienu wisq iktar, imma għax ma kienx ikun hemm spjegazzjoni. Jaf, parti mill-poltergeist jiġi spjegat xjentifikament jew loġikament ukoll biex ngħidu kollox. Jaf jista' jkun eżempju jkollok il-pajpijiet iħabtu. Ġo xi dar tal-injam fl-antik kienu jħabtu daw il-pajpijiet. Jew nkella Malta jien naf bdejt nitkellem ma' persuna fejn qalt li ġo dal-post meta jagħmel ir-riħ meta tiġi ġurnata msewda u mdalma hekk bħal issa dal-aħħar jinqatalhom id-dawl daw. Tmurrilhom is-salvavita u ġie l-electrician iċċekkjalhom kull m'hemm u mbagħad skoprew li meta jagħmel ir-riħ barra jaqtalhom id-dawl daw bir-riħ għax kien hemm xi ħaġa ħażina u rranġawilhom. Jiġifieri jista' jkun hemm spjegazzjoni għal kollox.
Issa, il-poltergeist. Il-poltergeist jista' jkun jimmanifesta ruħu kif? Mela, bħalma semmejtilkom fil-passat, kelli diversi intervisti ma' diversi nies, kif ukoll qarib tiegħi sew ġifieri mill-familja tiegħi stess, anzi mill-familja tiegħi stess, naf tlieta minn nies li kellhom esperjenza minn naħa ommi u tlieta minn nies minn naħa ta' missieri. Fejn tlieta minn nies minn naħa ommi fejn hemm Fonzu illum il-ġurnata kien hemm waqqa u raw żugraga ddur u figura sewda niżlet taraġġ. Din niżlet it-taraġġ dil-figura marret fejn iż-żugraga ddur u fi kliem ta' wieħed minnhom li jgħix barra għalli it imploded. Flok explosion, għamel implosion. Jiġifieri da għamel retraction u sparixxiet. Jiġifieri din l-istorja issa daw in-nies mhumiex intiżi fil-paranormal bħali inqum u norqod nitkellem u niddiskuti fuq il-paranormal 24/7 u tibda tiskopri l-istejjer u taqra lem u tiġbor stejjer minn hawn. Din l-istorja sibta ġo ktieb ieħor. Letteralment li m'għandhom l-ebda mod ta' kif jkunu jafu b'din l-istorja xi ħadd fittxuha m'intomx ħassibuha. Ħassibu z-żugraga, iż-żugraga tindika jew ħajjiġri xi ħaġa, xi diżastru, jew xi avveniment tipo il-Mothman, nsejħu il-Mothman. Il-Mothman l-istess ħaġa jaħdem. Diż-żugraga tidher meta jkun ħajjiġri jew xi ħaġa ħażina ġollok, jew ħajsir xi diżastru bħal tsunami, jew terremot ieħor, jew xi ħaġa oħra. U mbagħad għandna il-fenomenu tal-ħares. Il-ħares nafu famuż hawn tal-ħares għax kull ħaġa li jaraw in-nies ħares. X'inhu l-ħares propja? Il-kelma ħares ġej xi ħadd iħarsek. Il-kelma ħarsek jiġifieri hu ħsiebek. Minn inti qed tħares lejn l-uliet, lejn l-annimali jew lejn xi ħaġa qed tħares lejhom qed tieħu ħsiebu. Mela dal-ħares x'inhu? Il-ħares hemm diversi stejjer fuqhom. Imma li nista' nirrakkontalkom minn meta kont żgħir kont nisma' din l-istorja peress li huwa qarrib tiegħi. Jirrakkonta li l-istorja li meta kien żgħir kien għand nantu u qiegħda podcast 3 jew 4. Sejf li meda. Tara t-taraġġ u kif tara t-taraġġ rada jisu tifel. Issa, dal-qarib tiegħi kellu dawk 5 snin jew 6 meta ġra dil-istorja. Oħtu kienet ikbar. Kienet sentej ikbar. Oħtu tiftakar xi ħaġa ġo dal-post fejn kien hemm persuna rieqda u rat figura sewda fuq dil-persuna. Issa, il-persuna l-oħra li konna nitkellmu fuqha l-qarib tiegħi li kellu xi dawk il-5 snin 6 tela t-taraġġ u ddeskriva li ra tifel b'uniformi. Mela aħna nafu li il-memorja tvarja kultant jew ma tkunx eżattament preċiża. Meta qatt nippuxjah u norih ritratti u stampi u hekk, u rejtu stampa ta' Emily Trim. Emily Trim dik li l-famuża persuna li rat l-aljeni f'Ruwe Zimbabwe. U għalli isa dik l-uniformi. Mbagħad orejta il-qariba tiegħi u għalt li għajnejh kienu l-isfel. Mhux hawn fuq. Kienu l-isfel. Imma għalt li bniedem jisu jidher, imma għaw isfel għajnejh. Jiġifieri meta tara l-immaġni ta' daw il-Grey Aliens, għajnejhom qegħdin naqra iktar l-isfel. Jekk toqgħod tinnota mbagħad minn hemmhekk qed min jaf kieku l-għajnejn iċċaqlaqhom naqra iktar il fuq tal-alien. Either quite human. Mela, dal-ħares x'inhu? Il-ħares hemm diversi stejjer fuqhom. Imma li nista' nirrakkontalkom minn meta kont żgħir kont nisma' din l-istorja minn
Allora di ġabitni konxu li daw l-esseri kellhom għajnejhom daqsxejn iktar l-isfel, ġifieri fejn għandhom it-toqob tal-imnieħer qegħdin naqra iktar l-isfel law minn tan-nies u l-karnaġġjon tiegħu kienet ċara ħafna. Fejn il-qarib ieħor iddeskriva li l-karnaġġjon tal-ieħor kienet kannellini. Ġifieri jista' jkun żewġ entitajiet differenti ġo l-istess post min jaf, jew jista' jkun l-istess ħaġa deret b'mod differenti. Imma għandek tnejn min-nies ġo id-dar u it-tnej esperjenzaw xi ħaġa. Imbagħad għandna in-nies li jaraw daw l-orbs, daw il-famużi orbs. Daw il-famużi orbs issibhom kważi kullum kien. Dal-aħħar irċivejt xi 10 videos għażadni nibathom l-Mirko u l-Kit ta' dust particles jaqsmu minn quddiem il-kamera. Dust particles nimmaġina li kulħadd jaf x'inhu. Fil-kamera id-dust particle ħadd idher isa orb miexja. Imma għandi storja ta' sinjura li tgħix ħażabbar għal plaliqi li esperjenzat f'da fil-bidunet li bdejt ninvestiga dal-fenomenu. Ġifieri min jaf, intaqa' miegħi, kellimtkom darba u ma rġax dejjaqtkom. Ġifieri dejjaqt il-bliet, kien hemm persuna li xbajt iddejqa ma m'għandix tiġi. Però ħallihom bi kwieta min-nies, ġifieri naħdulhom interview darba u ma noqgħodx indejjaqhom insaqsihom. Infatti kien hemm nies biex nerġa' nkellimhom nibda niddejjaq nkellimhom. Dis-sinjura minn qatt l-istorja vera fucking interessanti. Xi żmien qabel sabu xi annimali mejta daw. Issa jekk hux jinnaf bħala ivory flu jew jinnaf xi marda tal-annimali jew hekk, daw qabdu u ramew l-annimali. Wieħed mill-lok hemmhekk qalli li ċertu annimali kellhom issa jew kilhom iġrieden, imma kellhom ċertu partijiet nieqsa minnhom. Wara skoprejt ukoll ħaġa oħra għal xi it-tiġiġ kellhom is-sorm nieqes. Biex jista' jkun it-tiġiġ naqru sorm tal-xulxin. Dak jibqgħu naqru sorm, pereżempju jekk ikun hemm tiġiġa li kollha ferita, l-oħrajn iduruha jibqgħu sakemm jiftħulha l-ferita u joqtluha għax joqogħdu jnaqru fuqha. Di xwejħa kienet id-dassajjar wara l-ofsinar u ripl ofsinar jaqalt li xi 11 hekk kienu ta' filgħodu. Radda l-ballu daħal minn ġott tieqa dar dawra mal-kamra u waritni ġifieri l-kamra fejni u reġa' ħareġ il-barra dal-ballun minn fejn ġie. Li hija ball lightning ma jistax ikun li huwa ball lightning, għal xiex ball lightning huwa vera short, ma jdumx daqshekk. Tistgħu tiċċekkjaw. Dal-ballum, jiġifieri bħal ball lightning dar ma' dil-kamra għamel dawra ton u baqa' ħiereġ. Issa, spjegazzjoni m'għandix għal din l-istorja. Imma dik kienet waħda dixxieħa u mhux qed ngħid isma' dixxieħa tikdeb, imma tant kemm kienet hekk din bniedma reliġjuża men li qalt li hawn il-Madonna ġiet iżżurni, jiġifieri din persuna ma mlitx 1+1 ma xi ħaġa paranormali bħal aħna ngħidu jinnaf aliens, UFOs, alieni u minn dat tip. Għamlet korrelazzjoni mar-reliġjon. Mela għal xiex mela jien wasalt f'dal punt fejn ngħid isma' ma jistax ikun hemm persuna li mietet u ħadd tidher. Hija far impossibbli men li jista' jkun il-fenomenu joħloq ologramma ġol moħħ. Ġifieri, aħna nafu minn ċertu studi nafu, hemm ċertu riċerki jgħidulok li il-fenomenu huwa telepatiku. Allura jista' jkun li da joħloq image ġo moħħok u inti tagħmel projection
real time u tkun qed tara jinnaf nannu jew nanna minn tiegħek qarib. U qed taraħ inti btejt Madonna, ġiżur nannu jew hekk. Letteralment il-fenomenu trikkjak. L-assolut ġifieri tkun għamel trik tad-doluri, manuvra tal-ostja biex inti mbagħad tibda tmur tfittex, taqbad il-Ouija board, tmur tkellem medium, taqbad tmur tkellem il-qassis u tara kif ħadd iskopri. U mbagħad meta kulħadd jibda jirridgolak u għaxek u da, jisek tieqaf. Imma mbagħad tkun hemm nies li jerġgħu jtihom dik it-tingiża żgħira, isma' hawn għadni jiena u jerġa' jidrilhom. Għalhekk immorru lura għal l-episodju ta' qabel fejn iddiskutejna low negative u low positive. Jieqpajtik dik xi ħaġa biex inti tibqa' kurjuż. Għalhekk jiena dejjem ngħid li l-fenomenu huwa trickster u jetaw biex tipo aħna l-entertainment tiegħu. Nirringrazzjakom guys u nispera li sibtuha interessanti, kolkom xi opinjonijiet jew jinnaf domandi x'issaqsu. Tistgħu tikkuntattjawni kif ukoll jiena u Mirkom hawn. Jekk tafu xi xjenzat li jixtieq jingħaqad magħna, aħna qed nippruvaw nġibu biċċ-apparat minn barra fejn dal-apparat jagħmel prediction ta' meta ħajamel apparizzjoni il-fenomenu. Issa sija jekkux UFOs, poltergeist jew elf ħaġa oħra. Dal-apparat kien jintuża bħal dal-apparat ħolqu xjenzat li kien jaħdem ġewwa Skinwalker Range ma' Bob Bigelow. Imma biex noperaw dal-apparat irridu xjenzat li jingħaqad magħna ovvjament li kun jista' jopera dal-apparat u nkunu nistgħu nibagħtu id-dettalji u d-data lura lil da xjenzat barrani. Nirringrazzjakom guys u narakom.